Il-Gvern mu qed jagħmel xejn għall-bdiewa, inħossu li daħku bina. Mu qed issir l-ebda riforma f'dan il-qasam. Għal kaxxa kaboċċi jew pastart bidwi ġieli jaqla 50 ċenteżmu. Bidwi li b'sagrifiċċju kbir ibakkar kuljum xemx u xita biex jaħdem bidbatija kbira li tiegħu bis-sogri kollha li jaffaċċja l-prodott minn nixfa mill-arar mir-riħ jew mix-xemx tixwi biex imbagħad jingħata miżerja għall prodott tiegħu ma tlumux li jaqta' qalbu u jitla fil-ħeġġa biex jibqa' jaħdem l-art. Malcolm Borg, bidwi żagħżugħ u koordinatur tal-għaqda bdiewa attivi, tkellem dwar id-diffikultajiet u l-qtieħ il-qalb li qed jesperjenza l-bidwi Malti. Malcolm Borg tkellem għal-ġurnali The Sunday Times u l-Orizzont fejn qal li fattur li qed jikkontribwixxi għal mewt tal-bidja u l-iżvilupp bla pjanu fiż-żoni kollha. U qal li huwa fatt li meta jiżdied il-bini tonqos il-bidja u awtomatikament jonqsu l-bdiewa u b'riżultat ta' dan jonqos il-prodott frisk lokali. Dan il-bidwi tkellem ukoll dwar kif il-bidja mhux tingħata inċentivi biex tiddiversifika u tikber b'modi li tagħmilha aktar sostenibbli u mistoqsi mill-Orizzont dwar in-negozji mal-Gvern fir-riforma fil-bidja u wieġeb li ma hemm l-ebda riforma ppjanata mill-Gvern għal dan il-qasam. U rrefera wkoll għal fattur ieħor li hu nuqqas ta' regolamentazzjoni fil-prezzijiet tal-pitkalija li qed iħalliq liħ f'irwies għal bdiewa aktar u aktar meta wieħed iqis ix-xogħol iebes li tinvolvi din il-produzzjoni. Illum sar diffiċli ssib żgħażagħ li jridu jaħdmu f'dan il-qasam, tant li Borg qed jgħid li sa 15-il sena oħra il-bidja Maltija se tkun mietet mewta naturali jekk ma tittieħidx azzjoni immedjata. Dwar dan il-qasam tkellem kemm il-darba l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Aħna nemmnu li l-bidja għal Malta hija importanti għal pajjiż mhux biss għax hemm nies, persuni, familji illi jgħixu huma u l-familji tagħhom illi għal ġenerazzjonijiet sħaħ ħadmu l-uċuħ tar-raba tagħna, imma xirridu li r-raba tagħna jibqa'. Il-Gvern Laburista f'6 snin ma għamel xejn biex isaħħaħ dan is-settur u saħansitra fl-aħħar budget irrefera għalih bħala wieħed li ma jikkontribwixxix għat tkabbir ekonomiku.